Tard is-sibt filgħaxija l-Gvern ħabbar li kien iddeċieda li l-ewwel jiffirma l-kuntratt tal-kirja tal-Isptar St. Philips imbagħad jiġi diskuss mill-Parlament wara li l-ftehim ikun iffirmat. Dan ħareġ mistqarrija maħruġa mill-Ministeru tal-Finanzi immexxi minn Tonio Fenech. Il-Ministeru ta' Tonio Fenech qal li wara mbagħad isiru l-kontrolli kollha meħtieġa wara l-iffirmar qed jingħad li l-kuntratt ser jgħaddi għand l-Awditur Ġenerali li jagħmel l-analiżi tiegħu. Din l-analiżi għandha mbagħad tiġi preżentata quddiem il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi fejn il-Parlament jittrattah biss fl-aħħar stadju ta' dan il-proċess wara li jkun iffirmat. Il-Gvern reġa' saħħaq li din il-kirja m'għandux għalfejn ikollha l-approvazzjoni tal-Parlament u li qed jikri dan l-isptar fl-interess tal-pazjenti. Sit l-isptar huwa l-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli. L-istqarrija kkonfermat li l-Gvern apparti li jikri l-isptar fis-snin li ġejjin ikollu l-possibilità li jixtri l-istess sptar. Id-deċiżjoni mħabbra l-lejla mill-Gvern ittieħdet minkejja li l-Oppożizzjoni u l-membri parlamentari Franco De Bono u Jeffrey Poluccino Orlando talbu li l-iffirmar tal-kuntratt ikun sospiż biex isiru l-verifiċi u l-kontrolli kollha meħtieġa qabel ma dan ikun iffirmat.